f'Malta u 8 bajjiet fejn jistgħu jgħumu l-klieb flimkien ma' 2 oħra f'Għawdex. Il-bajjiet f'Malta huma Tarinella fil-Kalkara, Xatti Sajjida f'Marsa Xlokk, il-bajja ta' Taħtinje Point ta' Sliema, Baħar iċ-Ċaq, l-Imġiba f'Selmun, Daħlet Ixmajjer fl-Armier, it-Tori l-Abjad fil-Mellieħa u l-Punta taż-Żonqor f'Witilgħin. Iż-żewġ bajjiet f'Għawdex fejn jistgħu jgħumu l-klieb huma dik ta' Trejqet Imġarixxini u l-bajja magħrufa bħala Taħt il-Batterija tal-Qbajjar fl-Inħawi ta' Xwejni. Il-Kummissarju għall-Ħarsien tal-Annimali, Alison Bezzina, tixtieq li jiżidu l-bajjiet li jaċċettaw il-klieb għaliex minkejja li 10 jaf jidhru ħafna uħud minnhom mhumiex aċċessibbli. Ftit minnhom mhux tajbin għal klieb żgħar, ftit minnhom mhux tajbin għan-nies, ftit minnhom m'għandekx minn fejn tinżel, jiġifieri tagħmel l-ammont ħafna iżgħar. Għawdex il-problema hija ikbar minħabba li l-pajjiż huwa iżgħar u l-bajjiet huma 2 biss, allura qegħdin nippruvaw biex nagħmlu iżjed faċli għal min għandu kelb u jixtieq jieħdu jom jew fis-sajf inżidu n-numru ta' bajjiet fejn tkun tista' tieħu il-klieb miegħek. Il-Kummissarju spjegat li flimkien mal-list uffiċjali ta' bajjiet li jilqgħu il-klieb hawn numru ta' bajjiet oħra fosthom f'St. Peter's Pool u dik f'Manuel Island fejn jistgħu jgħumu l-klieb għaliex fihom ma jsirux testijiet mill-awtoritajiet tas-saħħa. Hemm bajjiet illi mhumiex dog friendly uffiċjalment, però mhumiex lanqas baiting zones. Jekk ma jkunux baiting zones, jiġifieri id-Direttorat tas-Saħħa Ambjentali ma jkunx qed jieħu samples minn hemmhekk biex jiċċekkja u jittestja l-kwalità tal-ilma. Hemmhekk jekk il-bajja tkun tal-blat, jista' jittieħed kelb u jista' anke jitniżżel fil-baħar. Min jinżel bil-klieb f'bajjiet ramlin jew dawk li mhumiex uffiċjali jista' jieħel multa li tista' titlaq għal eluf ta' euro. Id-deċiżjoni biex bajja tinfetaħ għall-lawm tal-klieb tittieħed mid-Direttorat tas-Saħħa Ambjentali u s-Supretendent tas-Saħħa Pubblika.